Fis-seduta ta' tlieta filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela għamel stqarrija ministerjali dwar is-summit tal-Kunsill Ewropew li attenda liha flimkien mal-mexxejja Ewropej tal-Istati membri oħra il-ġimgħa l-oħra. Wara l-interventi tal-Oppożizzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela qal li fuq livell Ewropew pajjiżna qabel li meta l-vaċin għal COVID-19 ikun disponibbli, Malta tkun fuq quddiem net li tikseb dan il-vaċin. Il-Prim Ministru qal li dik id-data dejjem qed toqrob kif qal id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fil-jum ta' tlieta u fil-jiem ta' qabel. Li qbilna żgur fuq livell Ewropew, Sur President, u li pajjiżna huwa fuq quddiem net biex malli jkun hemm il-vaċċin disponibbli, inkunu minn tal-ewwel li jkollna dan il-vaċċin. U dik id-data dejjem toqrob kif semma d-Deputat Prim Ministru. Jalla, ma nafx kemm qed tieħdu pjaċir li jalla jkollna l-vaċċin disponibbli daqt, ma tantx qed narakom qegħdin tieħdu pjaċir. Dr. Abela qal li fuq livell Ewropew diskussjoni dwar l-imxija mhix politiċizzata u refera għal kumitat ta' 6 deputati nazzjonalisti dwar il-COVID-19. Dwar x'garanzija tajna jew x'garanzija taw il-mexxejja Ewropej, x'garanzija tajna aħna lill-Ewropa li se nwaqfu l-imxija tal-COVID. Tajthom garanzija, Sur President, għattilhom li għandna kumitat hawnhekk għandna l-Clyde Pool li fuq u li qiegħed wieħed mill-membri u serħu u tom ħafna serħan il-moħħ. Alla ħares f'livell Ewropew naqgħu f'dil puerilità ta' diskussjoni, Sur President, alla ħares. Fuq livell Ewropew id-diskussjoni mhijiex politiċizzata. Il-Prim Ministru staqsa lil kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech x'kien jagħmel differenti dwar l-imxija minn dak li għamel il-Gvern. Kontu tagħmlu differenti li kien jiggarantixxi eżitu aħjar minn dak li kellu dan il-Gvern. Ma tux. Ħall ippermettuli. Id-diskussjoni, issa ara, Onorevoli Bernard Grech. Onorevoli Grech, issa meta nlesti kompli jaqra dak li kitbulek. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-immigrazzjoni u saħaq li l-pożizzjoni tal-Gvern Malti hija ċara dik li ma nifilħux għal peace u spjega kif fl-aħħar xhur saru passi ta' xgant fejn ġew imrażna il-wasliet. Qal li mal-Ewropej jridu nieħdu pożizzjoni jibsa. Il-Prim Ministru qal li għall-kontrarju ta' ħadd ieħor meta jkun Brussell jutilizza kull minuta favur pajjiżna. Meta nkunu Brussell aħna nutilizzaw kull minuta biex naħdmu għal dan il-pajjiż. Rigward mhux biex ngħidu kontrih, mhux biex damlu kif tagħmel il-ħabiba tiegħek illi tmur issawwat il-pajjiżna fuq l-IIP u tiddefendi l-Bulgarija. Fuq is-saltna tad-dritt issawtu l-pajjiżna u jiddefendu l-Bulgarija għax Malta mhijiex Borisov, Sur President. Borisov aqwa minn Malta. Ma jinkburi li jien Malti u fejn għandi pożizzjoni nkun konsistenti fiha. Intant, fl-indirizz tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru Robert Abela semma kif l-Ewropa tħares li jkollha lill-Afrika bħala sieħeb biex l-Afrikani jkollhom futur fl-Afrika stess. Semma l-proposta tal-Kamra Negozji Żaru Medji li l-Libja tkun opportunità għall-investiment tal-intrapriżi u n-negozji. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni ta' Brexit hekk kif irid jintlaħaq ftehim bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea wara l-għeluq tal-ftehim transitorju. Tenna l-pożizzjoni ta' Malta jintlaħaq ftehim jew le huwa importanti li l-Ewropa tara li r-Renju Unit bħala sieħeb strateġiku u l-inqas ħaġa li għandna bżonn huwa konfront ma' dan il-pajjiż.